Merħba lil daw kalla li qed isegwuna. Jiena Lugalia u ħankun magħkom matul l-ewwel nofs ta' din is-serja ġdida. Marka Paġna huwa serja ta' poddati ġodda li fihom ħankunu qed nitkellmu ma' kittieba, riċerkaturi u nsiru nafuhom x'ftit aħjar permezz ta' dak li jħobbu jaqraw. Qabel il-programm tlabna l-mistednin jagħżlu ktieb għall-album sabiex niddiskutu din l-għażla. Ftit dettalji dwar kif tistgħu taraw u tisimgħu Marka Paġna, din il-poddata tixxandar kull nhar ta' tlieta fis-sitta fuq YouTube, il-paġna Facebook tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u Malta Today. U bħala audio tissibuh fuq Spotify u Apple Podcasts. Marka Paġna huwa produzzjoni mtella mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb flimkien ma' Malta Today. Illum magħna għandna lil Claudia Gawċi. U flimkien ħanitkellmu fuq il-kollezzjoni ġdida tagħha kif ukoll ktieb li għażlet li huwa ta' Manuel Mifsud fl-isem tal-missier. Kif aħna Claudia kollha sew? Kollha sew, grazzi Luke, grazzi ta' din l-istedina. Grazzi lilek talli ġejt. X'tgħidilna fuq Maxxa ta' Tamarisk? L-isem warah. Maxxa ta' Tamarisk milux ħafna li publikajtu f'Mejju li għadda u publikat minn Kotba Kallejja u l-istorja warajh bażikament hija mixja appuntu f'dan il-post triq it-torri ta' Sliema konna ngħidulu għar id-dut ma nafx jekk kaċċaw min jgħidlu hekk illum. Fejn f'din il-mixja li għadni sallum immur nimxi hemmhekk jisiru ħafna affarijiet, bażikament ħsibijiet, burdati differenti, tifkiriet, appuntu għax trabbejt f'dak il-post li baqa' l-qalbi. Imma mbagħad hemm ukoll affarijiet bħal diżappunti għax il-post fiżiku nbidel ukoll minħabba l-ħafna bini. U appuntu ġifieri semmejtu hekk għax jirrappreżenta u rappreżentattiv ħafna tal-ġobra sħiħa. Jiena meta rajt din il-kollezzjoni oġobni ħafna l-fatt li titkellem fuq diżappunti kif attinti wkoll hemm dik is-sens ta' rutina fija li isek mal-mixja dejjem tosserva u dejjem waqt li qed tosserva wkoll tinnota x'inbidel u x'baqa' l-istess. Kif tuża din it-teknika inti fil-poezija tiegħek? Kif diġa semmejt, huma ħafna hemm ħafna burdati, ġifieri u imma l-iktar li burdata prevalenti naħseb li tidher daqsxejn ovvja wkoll fil-ġabra hija l-burdata nostalġika. U fil-fatt hemm veru qiegħda hemm siġra partikolari tat-Tamarisk. Illi toġobni kif kibred bażikament il-mod kif ixxebilket u kif isa tiddendel għal fuq għar id-dut u saret isa simbolika għalija u koll rrid ngħid il-Tamarisk is-siġra tat-Tamarisk fija nifissa tħaddan proċess li huwa interessanti ħafna il-fatt li għandha osmosis intern, ġifieri jieħu s-salinità tal-baħar, fil-fatt għalhekk insibu t-Tamarisk ma' ġenb il-baħar, biex imbagħad tbidlu fl-ilma għalija biex tgħix bħala siġra, imma mbagħad tarmi il-melħ li ma jkollix bżonn u taf ukoll teqret il-ħxejjeġ li jkun hemm madwarha minħabba dak il-melħ. Allura għandha din id-dikotomija, din l-ambivalenza fija, il-paradoss din is-siġra. U laqatni wkoll għax appuntu hemm daw l-affarijiet differenti daw il-burdati differenti fil-ktieb ukoll. Is-simbolu tal-baħar, semmejt il-baħar issa huwa importanti għalik. Iva, jiena kważi ngħid li huwa importanti kważi għal ħafna kittieba anki sħabi għax qegħdin ngħixu fuq din il-gżira mdawrin bil-baħar allura huwa inevitabbli il-baħar. Għalija personali il-baħar ifakkarni wkoll bħala immaġni inġorru miegħi wkoll għax ifakkarni ħafna f'missieri. Kienu hopp anke meta konna tfal joħodna dejjem fejn il-baħar biex narawh speċjalment meta jkun imqalleb. Allura dik l-aggressività tal-baħar kważi iktar joġobni l-baħar meta jkun aggressiv, meta jkun hemm il-maltemp milli meta jkun kalm u meta kulħadd fis-sajf pereżempju imur jom u jgawdih kif inhu.
Eħe, huwa naħseb huwa immaġni li nġorru ħafna fil-poeżiji tiegħi il-baħar. Qed issemmi ħafna l-memorja u fil-fatt nistgħu ngħaddu għall-ktieb li għażilt li huwa fl-isem tal-missier ta' Manuel Mifsud li huwa rumanz qasir imma li huwa rumanz importanti ħafna naħseb jiena fil-kanun tal-letteratura Maltija. U l-użu tal-memorja hija importanti ħafna. Għalfejn għażilt dan il-ktieb, Claudia? Dan il-ktieb kont diġà iltqajt miegħu għax kien diġà ħareġ meta kont bdejt il-masters. Jien għamilt il-masters fuq medda ta' 3 snin kienet part-time li kienet Masters in Literary Tradition and Popular Culture li kienet tassew interessanti, interdipartimentali u kont għamilt it-teżi tiegħi fuq esplorajt bażikament ħames novelli, mhux novelli, ħames romanzi, erba li kienu barranin u wieħed lokali. U esplorajt it-tema tal-ġenerazzjonijiet, ir-relazzjoni bejn il-ġenerazzjonijiet. Mhux neċessarjament il-missier u l-iben, fil-fatt tkellimt anke fuq omm u bint jew omm u iben, mina fost l-oħrajn pereżempju kelli lil Hisham Matar in the Country of Men. Fejn relazzjoni qawwija ħafna kemm mal-omm u kemm mal-missier, ġifieri jidħlu tnejn. U Emmanuel Mifsud f'dan il- aw ħafna nies ma jaqblux jekk isejħulux essay jew rumanz jew memwar, jiena li hija memwar, naraħ bħala memwar. Fil-fatt jiena ma ħassniex komdu nuża l-kelma rumanz ngħid il-verità għax ma kontx naf. Ma eżin huwa issu rumanz imma huwa memwar ukoll fl-istess. Ħin allura diffiċli tikkategorizza. Issu m'hemmx tabella li nistgħu nużaw għalih. Ekku, jiddiskutu ħafna fuq din il-biċċa xogħol. Naraħ bħala memwar fl-istess ħin biex inkompli ma' dak li qed tgħid inti għax huwa ffukat fuq isu perjodu wieħed mhux ma jkoprix ħajja sieħab mhux rumanz autobiografiku pereżempju. Perjodu wieħed fejn tidher ir-relazzjoni bejn il-missier u appuntu l-awtur, u mbagħad l-awtur innifsu u ibnu, ġifieri hemm xorta. U daħal perfettament f'din it-teżi li kont ħa nagħmel. U mbagħad kien hemm partijiet fejn għadhom jolqtuni sal-lum għax jitkellem iperreċ ħafna dak li huwa mamul minnu, dak li jisawru, ġifiri fostom il-biżat per eżempju, li mhux kulħadd għandu il-kuraġġ jgħid minn xi jibża. Imma Emmanuel Mifsud inħoss li meta jitkellem fuq il-biżat tiegħu isu qiegħed ixejjen l-immaġni li aħna għandna li mdorrin biha forsi anke fir-rumanzi storiċi pereżempju tal-figura paternalistika, l-figura maskilista li kollox huwa perfett li xejn ma jista' jgħirdu xejn ma jista' jwaqgħu u dan huwa appuntu l-oppost. Eħe, u hemm din il-sort of ġlieda bejn mhux ġlieda ma tkun flitt naħseb bejn l-immaġni tal-missier u liben kif iħossu dwar kif tinti fil-fatt li liben iħossu vera fraġli, jibża ħafna u konxju tal-biżat tiegħu meta l-missier huwa kompletament żgħar u raġel vera juri li huwa verament soldat mhux just tal-isem imma raġel li huwa soldat verament fil-kelma. U naħseb hekk nistgħu ngħaddu għas-silta tal inti oġbok juħaj oġbok ta' sammana. Iva, s-silta li għażilt titkellem appuntu fuq din il-biċċa tal-biża. Meta tasal tinxteħet fuq l-ewwel siġġu l-issib u tħoll iż-żarbun. Dejjem tħoll iż-żarbuna tax-xelluk l-ewwel u titlobni niġi inneħilek iż-żarbun. U nħossu tqil meta fl-aħħar jirnexxieli naqlaħulek. U tajdli impoġġieħ pulit taħt is-sodda u timxi qisek dajsa fil-maltemp. U l-maltemp jihrax hekk kif tneħħi ż-żarbun. Minkejja s-sigaretti n-nifs jibqa' tajjeb u tinżel fil-qihnet it-torri tax-xajra ħattella r-rizzi, għexieren ta' rizzi fil-bixkilla, irejħu l-baħar, jimma nafix ir-riħa tar-rizzi,
u t-torri ta' xajra ma' nżilt qatt u l-qieħ skur ibeżżani. Jien nibża minn ħafna affarijiet, miċ-ċimiterju li tħobb toħodni fih, ħattiva u ħadd le, miżwiem il-kbar tal-kavallerija tal-pulizija li toħodni nara. Minn siqek ix-xellugija mawġa ganċ, mill-klib, mill-ġurati li jitilgħu li jtiru miċ-ċentu folju fir-rokna tal-bitħa, mill-fekruna li daħħalt bla permess fil-barżakka li kont iġġor lejn Tripli, lejn Bengazi, miċ-ċor maqtates jaqbżu u jkattru u jweldu fil-gwardarobbi tal-Eli Kazin li joqgħod ma' ġembna, minn l-Eli Kazin innifsu, ir-rejjaħ l-araq, il-bewl u s-sigaretti du murjer. Midlam li jaqa' kull lejla, mir-rat, mis-sajjetti, mit-terremot f'nofs tal-lejl fl-1972, mill-pressjoni għolja li tbati biha, minn leħnek meta tolliħ, miċ-ċunturin li tibda tħol jekk ma nobdikx, minn noċċali ta' fuq wiċċek, minn mustaċċi puntati, mit-pinġija ħadra fuq dirajk, mill-leta tiegħek, mit-telfa tommi li nistennija tiġi minn waqt ieħor. Mill-wiċċ sfigurat ta' Kristu msallab, mir-ritratt ta' ommok b'xoffitta ta' isfel imdendla, mill-istejjer kollha misteri ta' tzija Stella li qatt ma rajt u tant xtaqt li niltaqa' magħha. Mill-ħallelin li daħlu għand tar-reks u f'gawa wara li tawa xeba u ħadula 50 lira. Mill-fatati li tajt li kont tara fil-kerrejja ta' tzitek Bażilka li kienet toqgħod il-belt. Minn tal-Labor meta kienu jgħaddu minn quddiemna jdawru lill-lori jew lill-grima. Mill-gvern li tak transfer vendikattiv għax ma kontx taħsibhom u kont paċ-paċ kont rieħ. Mill-ħolma li kont noħlom kuljum ta' raġel moribond fuq sodda li naraħ imut u ma li joħroġ l-aħħar nifs jaqa' pupu fl-art minn taħt is-sodda tiegħu. Mid-dell li kien jiġri warajja, hekk kont għajdli, intanka minn dellek tibża. Fuq kollox minnek. Jiena naħseb li d-silta li għadna kif rajna hija waħda mill-siltiet l-iktar importanti f'dan il-memwar, jgħidulu hekk. L-użu tal-kelma biża, ir-repetizzjoni tal-kelma biża, turina kemm mifsud huwa konxju tal-biżat tiegħu u ma jiddejjax jitkellem dwar il-biżat tiegħu. Għalfejn hija importanti għalik din, Klawdja? Jiena naħseb illi kif noqbad ngħid, meta awtur, l-ewwel qed naħseb anke biex tikteb memwar inti ħaċċad biċċa minn ħajtek u ħadd tippubblika fuq ktieb. U naħseb huwa diġà fih innifsu qatt ta' kuraġġ. U ma nafx jekk nistax nirreferi għal ktieb tiegħi, nista' ngħid li huwa viċin kważi nażżar dan ngħid, naf illi forsi ħa ngħid ċoċata, għax memwar ma jistax ikun poeżija, imma l-istil ta' din il-ġabra partikolari jirrakkonta storja il-mod kif ktibtu, insomma. Jiena naqbel miegħek perfettament għax meta qrajtu ħassni li jisni qed naqra storja waħda, storja li dejjem hemm qisu mhux repetizzjoni, imma dejjem hemm referenza għal dak li ġara qabel jew għal dak li se jiġri, dejjem hemm dik is-sens ta' memorja. L-importanza tal-memorja u ta' kemm li tiddokumenta l-memorja u li tiftakar fil-momenti li huma importanti għalik u momenti li ġaluk tħoss u momenti li ġarbuk ħafna jiġifieri. Eżatti. Fil-fatt biex inżitt miegħek norbot ma dak li konna qed ngħidu, dawl ħafna momenti li jiena rrid niddokumenta fihom il-biża wkoll, il-biża tal-mewt pereżempju, mifsud jitkellem fuq il-biża mill-mewt. Fil-fatt interessanti li ma jitkellimx fuq il-biżat reali għalih, tipu jiena jibża mill-Baħar is-Swed. Li dik hija xi ħaġa konkreta reali li tista' tmissa bidejk, imma jibża minn affarijiet li huma l-barra minnu li m'għandux kontroll fuqhom, bħal mewt tommu li tista' tiġi ħabta u sabta, pereżempju. Ġifieri jekk nista' nażżar dan ngħid kif għedtlek li il-ġabra tiegħi tista' titqies forsi bħala memwar għax tiffoka fuq perjodu partikolari ħafna minnu t-tfulija, bażikament. Fih inpereċ ukoll din il-biża lek nħossa hija parti intrinsika hum bażikament mill-esperjenza tal-bniedem. U jiena li jolqot li ħafna minn distilta li kif rajt li
ġili tkellimna fuq jiena u inti hija l-fragilità tar-raġel li inħoss li fil-letteratura Maltija issa ħaġa tabu kważi li titkellem fuq ir-raġel li huwa li għandu l-biżgħat jew raġel li sort of mhux perfett jew raġel li fajnejn is-soċjetà mhux perfett unħoss li għanna bżonn aktar letteratura fejn naraw dawn il-biżgħat u dawn il-fraġilitajiet tal-irġiel ta' dawn is-simboli fis-soċjetà tagħna. Ma nafx inti jekk tħoss. Jiena nħossa wkoll iva, nħossa wkoll u naħseb Emmanuel Mifsud jeliba din il-ħaġa f'dan ir-romanz jew f'dan il-memwar b'mod partikolari joħroġ quddiem il-qarrej kif qed fil-bidu wkoll billi iperreċ lilu nifsu jperreċ dak kollu li hu fil-verità ma m'għandux bżonn joqgħod jibni din l-immaġni tiegħu innifsu bħala ir-raġel li ma jistax jibki pereżempju. Mhux qed ngħid fl-istess ħin illi l-mara għandha tkun dejjem dik li hija fraġil u dejjem tibki xejn affatt. Mhux qed ngħidu hekk. Mhux qed ngħidu hekk. Le laqgħa xejn ma jridu nkunu wkoll konxji tal-fatt li n-nies l-irġiel kapaċi jħossu l-irġiel għandhom emozzjonijiet ukoll u l-emozzjonijiet tagħhom għandhom bżonn ikunu viżibbli u joħorġu fil-letteratura. Fil-letteratura li naqraw kuljum, jiġifieri jiena naqbel. Nemmen li nemmen hu għandi tama tal-għed tinbidel ftit il-letteratura lokali naħseb dak ir-rigward. Naħseb u taf xi nħoss ukoll ħaġa li nħoss mill-ftit qari li naqra b'mod lokali inħoss li il-memorja u n-nostalġja huma żewġ affarijiet li ħafna awturi jikdbu ħafna u dejjem qishom ħafna mill-kotba dejjem hemm dan il-return dik il-kelma li kont infittex dan ir-return għall-memorja u l-importanza tal-memorja u t-tifkiriet u l-affarijiet u l-osservazzjoni ta' kif l-affarijiet kienu l-affarijiet inbidlu. Ma nafx jekk hux għax għandu x'jaqsam mal-fatt li s-soċjetà Maltija tinbidel b'mod drastiku. Jiena naħossa di ħafna, nħoss li jiena kultant ngħid nħossni forsi wis nostalġika u imma din hija xi ħaġa li hija parti minni, anke meta kont żgħira meta missieri jiena f'niftakar meta mhux missieri kien hemm it-tranzizzjoni bejn l-iskola tal-primarja u l-iskola sekondarja niftakarni ngħid l-aħwa daw is-subien għax qabel konna subien għalihom bni tal-jum fis-sekondarja li huma ħbib tiegħi niftakar kien hemm tifel partikolari konna niskambjaw il-kotba mhux ħanibqa' narhom it-teacher li tant konna nħobbu mhux ħanibqgħu narawha u minn dejjem kont ħosni nostalġika. Ma nafx xi ħaġa taħiba jew ħażina fil-verità imma inħoss anke f'awturi oħrajn dan ir-return huwa importanti lejn l-eruq forsi jista' jkun li huwa riżultat tal-kambjament li huwa rapidu ħafna naħseb li seħħ b'mod rapidu ħafna. Jista' jkun jiena nħoss ukoll li mal-idea ta' nostalġja isna xi kultant kif inti taħseb fuq il-passat isna iġalek ukoll taħseb fuq il-futur. Mela inti kif tħares lejn il-futur b'mod nafli mhux possibbli ma tħares lejn il-futur b'mod nostalġiku b'dik il qed tifhem x'inha nipprova ngħid isek dak il-warm feeling ngħidlu jiena dak il jew tibża mill-futur u minn dak li għandu jseħħ. Naħseb bħala persuna fil-verità niddejjaq naħseb ħafna fil-futur nippreferi ngħix il-preżent li huwa futur forsi f'ċertu sens ukoll. Il-preżent immedjat u forsi jinnaf mhux daqshekk immedjat imma mhux fil-futur il-bogħod wis. Nipprova nġor l-enerġija forsi tal-imoddi li tini ċertu enerġija, l-enerġija li tini l-imoddi hija enerġija sabiħa għall-inqas f'dak li għandi x'naqsam jiena. U nipprova nġorra miegħi imma mhux b'mod nostalġiku li għażek. Mhux b'mod nostalġiku li jdejja n-nies jew taf kif hemm b'mod san naħseb. Fimtek, le, eżatt, jiena nħoss li n-nostalġija importanti ħafna fis-sens mhux li tgħix fil-passat, tamma li
titgħallem minn dak li qorik il-passat u tara kif ħad imxi l-qudiem. Nixtieq insaqsik l-aħħar mistoqsija llum, inti semmejt li t-teżi tiegħek tal-masters kellha x'taqsam dwar il-ġenerazzjoni. Tista' tgħidilna ftit dwar mhux din l-għażla ma l-importanza li nkunu nafu dwar ir-relazzjonijiet bejn il-ġenerazzjonijiet? Fost uħut mill-istudjużi li rajt u li imma li mexxa anyway, b'dak li b'dak it-tagħlim tiegħu l-istudju tiegħi kien Massimo Recalcati, ma nafx jekk intix familjari miegħu. U fost l-oħrajn għandu diversi kotba, huwa psikanalista, imma il-psikanalizi tiegħu hija effukata ħafna fuq il-klinika kontemporanja li tindirizza l-problemi li jgħixu żgħażagħ illum. Huwa ħafna kontemporanja u żgħiru wkoll u jitkellem ħafna anke jdaħħal l-arti u l-letteratura biex jindirizza daw il-problemi. U fost l-oħrajn għandu studju fuq il-kumpless ta' Telemaku dak li jistenna ħares dejjem lejn l-orizzont, lejn il-baħar u jistenna l-missier ġej u ma jaqta' qalbu qatt. U jitkellem fuq ħafna affarijiet, jiġifieri ma fil-qosor ħassejta kif naqbad ngħid azzjoni importanti din u sibta fil-fatt mhux fi Manuel Mifsud imma f'daw il-ħames rumanzi oħrajn li esplorajt u rajt kemm huma kostanti, dikem din it-tema hija kostanti, inti ma tkunx taf, ma tkunx konxja tagħha, ma mbagħad meta tibda tfittex ħassiba. Jiġifieri naħseb li hija importanti din it-tema tal- li jkun hemm din ir-relazzjoni bejn il-ġenerazzjonijiet li tkun din relazzjoni illum iktar forsi minn qabel ibbażata fuq dik il-ħarsa lejn il-futur kif biex forsi norbot ukoll ma' dak li qed li inti imma xorta jrid ikun hemm il-preżenza tal-ġenituri ha jew tal-missier għax hu jitkellem fuq l-evaporazzjoni tal-missier ukoll. Ma ma jfissirx l-evaporazzjoni tal-missier għax miet pereżempju u jiddibatti l-ewwel gwerra dinjija u naħseb it-tieni gwerra dinjija u rivoluzzjonijiet li kienu saru fis-sebgħinijiet fl-Ewropa tal-istudenti, dawk kienu żewġ stadji importanti li fihom evapora l-missier, ġifieri bħala ġenerazzjoni, patriarkali. Jgħid li miex daqshekk importanti llum li jkun dak it-tip ta' patriarkiżmu, imma xorta jrid ikun hemm il-missier. B'xi mod. Interessanti. Ħafna. Tlaqt minn dan biex imbagħad sibthom f'dawn ir-rumanzi fosthom ta' Mifsud. Grazzi Klawdja, hawnhekk ngħaddu għat-tmiem ta' din il-poddata. Infakkarkom li marka paġna jixxandar kull nhar ta' tlieta fis-sitta fuq YouTube fuq il-paġna tal-Facebook tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u fuq Malta Today. U sibuħ bħala audio fuq Spotify u Apple Podcasts. Grazzi u narawkom il-ġimgħa d-dieħla.